Meta tiġi biex tirrikordja, l-Oktavo titolbok permess biex tuża l-mikrofonu. Dejjem għandek tafas għallaw. Jekk minn fuq għallaw tkun għamilt blok, is-sistema mhux ħadd ħallik tirrikordja. Jekk nafas il-butun tar-recording, din ma tinbidilx f'kaxxa. Bekk tinduna li mhuwiex qiegħed jirrikordja. Sabiex tirranġa dan, mur fuq it-tliet tikek ta' fuq. U idħol fis-settings. Hawnhekk idħol fis-site settings. Sib il-mikrofon u għafas fuq. Hawnhekk qed jurina li l-mikrofonu hija blocked. Għafas fuq l-Oktavo. Għafas fuq Access Your Microphone. U minn hawnhekk għafas għallaw. Issa, jekk immur lura fil-ktieb, se ninduna li issa nista' nirrekordja.